Il-Kamra tal-Avukati intalbet tinvestiga każ ta' ksur ta' kodiċi ta' etika l-avukati fil-konfront tal-avukat ta' Ketkuti Kawki wara l-iskandlu żvelat mill-medja Franċiża dwar il-beħ tal-passaporti. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia laqat it-talba li għamlet l-organizzazzjoni non-governattiva Repubblika fil-konfront tal-avukat Jean-Philippe Ketkuti li hu sieħeb ewlieni fil-kumpanija legali. L-organizzazzjoni talbet inkjesta dwar il-beħ u l-allegat korruzzjoni tal-passaporti Maltin lil barranin. L-avukat Ketkuti tkellem dwar ir-relazzjonijiet viċini li għandu mal-Ministru Owen Bonnici u mas-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia kif ukoll mal-Prim Ministru Joseph Muscat li tista' tkun ta' użu biex tassigura li applikanti jingħata ċittadinanza Maltija anke b'rekord kriminali. Il-Maġistrat trid tiddeċiedi jekk hemmx il-ħtieġa li tordna li ssir inkjesta dwar dawn l-allegazzjonijiet. Ġie rilevat li l-avukat John Ketkuti ma jistax jiżvela informazzjoni mogħtija lilu jew jiġi mistoqsi fuq ħwejjeġ li ġew marfa lilu mill-klijenti tiegħu jekk mhux bl-eżenzjoni tal-istess klijenti. U li dan hu privileġġ assolut li ma jħalli l-ebda lok għall-interpretazzjoni li l-avukat hu prekluż għal kull raġuni milli jiżvela informazzjoni mogħtija lilu mill-klijenti tiegħu. Il-Maġistrati kwotat il-kodiċi ta' etika tal-avukati li ma tippermettix lilhom li jkunu parti minn xi negozju ma' ħaddieħor biex joffru negozju li jagħti parir legali u dan billi jagħmel drafts bħal kuntratti jew xi attività li liġi tirriserva biss għall-avukati. Il-każ issa ġie riferut lill-President tal-Kamra tal-Avukati, Luis De Gabriele.